Matthew, tħallex jisir ħafna ħina xek imorru tard ma nsibu l-ħadd. Fejn sejri? Insejt li l-lum kellna mmorru nkellmu lil Takana. Ejva bil-ħaq, ma nafx kemm sellaħ qullum. Xiġifieri, mela biħsibek iddum hawn? Wet lil sieħbi, li kif illesti missewqan nara luftit il-magna għax mhux qed taħdem tajjeb. Lil sieħbek illum wettu li se tirranġalu l-magna, lili ma wetniex lilhom se mmorru żgur. Kristin. Ħallini Matthew, naħseb li din li jien u int niżżewġu mhix idea tajba daqskemm deret fil-bidu. Le tgħid xek, jien irrid li niżżewġu. Trid ġib l-ħbieb u l-magni qabli allura. Takana mmorru darb'oħra. Se jkun ġarab daqshekk. Inti taf li jekk ma mmorrux il-kors Takana regolarment ma jżewġunix. Din diġà għamilta darb'oħra li twedni li mmorru ma mmorrux, jekk ma tridx tiġi qabad wajd li mal-ewwel. Jien irrid niġi. Bħalma tgħid li trid tiġi miegħi anti t-tabib għall-visa tal-baby u mbagħad dejjem iġġib xi skuża fl-aħħar minuta. Jew ġejti preparata biex niġġieldullu? Le Matthew, l-informazzjoni tiegħek ma ġejtx ippreparata biex niġġieldu, imma donnok li hekk ridt u rnexxielek ha. Jekk jidhirlek xi ħaġa, mur għaddihom int. Jien intik il-paga biex kun komda, ma jistax ikolli nkompli niġġiel ma sibx mismoddija. Minni xed inħoss nifsik ti dan l-aħħar. Dik mhux skuża, jekk qed ħossok jiena ara sa tagħmel. Kont iġġib tant skużi int biex taparsi toħroġ ma xi klijent mbagħad ma kien ikun veru xejn. Dak x'għandu x'jaqsam? Għandu x'jaqsam, mela m'għandux x'jaqsam, kollox għandu x'jaqsam. Lili jgħid li xejn misħan ilbes u daqshekk. Ilbes li trid ma jimpurtanix. Ma. Mhux issa Kristin. Ma nafx kif sirt, ħadd ma jista' jkellmek. U ta' min taħseb li hu t-tort? Saddum sejra bija din l-istorja, wara kollox mhux miegħek bħajt ma tlaqtekx. F'dak il-każ misni tlaqtek jien, imma jien aħseb fit-tfal mhux bħalek. Ara int meta kont mur tixxala ma' dik, ma ħsib xejn u f'ħadd. Dik li ġett telqet il-barra, iktar mhux hawn milli hawn? Tija tort, hawnhekk li fajjatu ġlied ma tismax. Becky, ma rridx indejqek. Min tisejjaqni qatt. M'għandix ma' min niftaħ qalbi, il-mama u l-papa dejjem mitlu fin jiġġieldu u jien. Tista' tiftaħ qalbek miegħi, qiegħda u lesta biex nisimgħek. Qed nibżgħu li Matthew qed jerġa' jibdielu. X'jiġifieri? Donnu li mhux qed jagħtik ħasib bħal qabel, Becky. Issa, wara li fattara? Iktar moħħu fil-ħbieb u fil-karozzi, jekk iridu nippreparaw biex niżżewġu irid isib ftit ħin għalija. Mhux ftit ħin irid isib għalik, imma ħafna, hemm ħafna x'isir. Ma nafx ser naqbad nagħmel. Inti veru tħobbu lil Matthew? Ħafna wkoll. Uwu, x'taħseb? Iħobbok? U mela ma jħobbniex. Iħobbok biżejjed biex iqgħod taħajtu kollha miegħek. Kristin, jekk mhux lest li jgħix miegħek għat-tajjeb u għall-ħażin, tiżżewġux. X'inhu? Xi trid li tagħmlu ċerimonja u tiġsabih u tagħmlu mill-miliet sa San Stefnu flimkien? Mhux ser nagħmel bit-tarbija li ġejja f'din id-dinja jekk ma niżżewġux. Kristin, jiena mhux se noqgħod ngħidlek x'tagħmel u x'ma tagħmilx. Qed intik parir daqs li kieku kont it-tifla tiegħi. Jekk m'hemmx imħabba min-naħa tat-tnejn, mhux min-naħa waħda biss, min-naħa tat-tnejn. Tiżżewġux sempliċiment għax ġejja tarbija fid-dinja. Għax kunu qegħdin tagħmlu żball wara żball. Hekk taħseb. Dik l-opinjoni tiegħi, issa f'idejk. Ma nafx, ma nimmaġinanix ngħix minn nhar Matthew. U issa iktar u iktar. Trix ngħidlek x'nagħmlu. Trix nara nippruva x'inkellmu jien lil Matthew. Għalfej? Nar jirnexxi li x'ninduna jekk verament iħobbok x'jew le.
meta timla l-bżar. Mux kol man sibġo l-friġġu. Ma jistax ikun tixħedda b'kollu li sibġo l-friġġ. Għaliex? Għax u bżar wieħed ma joqgħodx kollox. Ħalli fidi, mhux l-ewwel darba li rajt lil Becky timla l-bżar, allura nafx tixħed u ma tixħedx. Ma ħalli għalek se nagħmlu. Laħat jieħu sib il-bżar u inti jiena ħammu nagħmel xi ħaġa oħra, okej? Okej. Qalbi għajdli. Għawnu il-bżar l-estu mimli. Issa kam id-daħlu ġo l-forn, għax Becky ma tħallinix il-missu dak. Mela mus seta qotaw u tikol mi għaj. Illum ma nistax għax għandi l-pjanu, għandix nistudja. Għandek xorti jidur l-ek ma z-zokra dak. Mela grazzi tal-li għentni. See you. What's up? Normalment, meta tiġi għawu tiltaqa' ma' Matthew, fejn isibu? Mhux ma' sħabu. Mela murfittxu, kellmu u għamel eżatt kif temna. Inti żgur li jafu biku x għal-kumitat. U xin marriċ li. Kristin, jaħassar rid noqgħod infakrek kull darba li inspettur tal-pulizija u naf x'għandi nagħmel. Il-preparazzjonijiet li kelli nagħmel għamilhom kollha. Sorry Becky, ma xin ninkwieta. Imxi, ħanħilsuha. Nispera li min tissedhom. Tibdix tiffittani, issa mmorru wara t-tellieqa. Tinsiex li rdu mmorru nkellmu lill-kappillan jekk ser nifissaw id-data. U għara forsi mmorru nduru, ħalli nsibu sala żgħira jekk ser nagħmlu riċeviment. Alright, issa ħallini nikkonċentra fuq it-tellieqa. Għaliex inti t-tellieqa l-ewwel, imma ħanejlek ta' m'għandek ċans serbaħ illum. U għaliex m'għandix ċans nirbaħ illum? Għax illum ser ikollok il-competition. Dak minu? Dik Mara. Insertajt nafa, Becky jisima u tgħidx kemm ta' fis-suq. Taqlibilek żgur, issa tara. Tajt mhux hekk, tajt mhux se nħalli Mara teqlibili. Għalija l-importanti li Matthew llum ma jerbaħx. Sewa għalt li Kristin li jinta fissuq, fejn tal-lim? ċaħt minix li simak? Fejn tal-lim? Ma nista xinaw s istorbi tal-karazzi, xumma għanfu nitkelmu. Immorru. Kur ma weġġaj, ċaħt. Matthew,
Ġifri, ma ġajt. Ma ġrali xejn. Zgur, ma ġajt. Ma ġrali xejn. Għalli xe sir il-ħin. Kristin, jekk hemm bżonn, immorru darb'oħra, mhux se taqgħod dinja b'daqshekk. Jekk kontu miftehmin li kontu sejri nximkien, tibżax ta' jien u int nilħqu nitkellmu. Ma tarax. Jien nippreferi nitkellem miegħek fuq il-karozzi milli mmur nitkellem mal-kappillan fuq id-data ta' żwieġ. Mara titżewweġ. Suppost. Ejja Kristin aġġel. I was a moat. I was a moat. I... Beck, jekk qed nisma' so, dan is-Sur Bird. Jekk kien hu aħjar għalih. Qed nisimgħu fil-viċin, naħseb qiegħed wara bib tagħna. L-aqwal mhux qiegħed hawn ġew. Ejja forsi ġralu xi ħaġa hu. Ġralu li ġralu, aħna x'għandna x'naqsmu. Dax kien. Qed nisma' s-Sur Bird jingħaj wara l-bib, ħamur niftaħlu Becky. Dak mhux jien ngħid qiegħed. Dak ta' x'jattak minn tas-soltu issa x'bajt Klawdja tiela u Klawdja niesla. U ejja Becky ħamur niftaħlu ma jmurx jiġrilu xi ħaġa. Ħalli ġib jak. Sejri nitkom niġi jien. Ajma, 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 xie ġralek sorbet? ċabċ pitlu xie wahda Klawdja, għax qatt jiffittak kif jamenninna. Bek. Semmut. Semmut. Et tara kif attak tas-soltu għandu? Irid imut biex imur fej Klawdja, u x'veru Sur Bird? Il-bżar! Il-bżar! Irid titmerħu bżar donnu, mur ġiblu mill-ċina, Alex. Il-bżar? Li għamillek jien? Xi bżar għamilt int? Dan veru donnu se jmut. Mela niżlu fil-lift u rbatu l-isfel għax jekk imut innaw inkwit kbir ikolna. Jekk tibatu isfel, jien ninżel miegħu. Kont se ngħidlek x'tagħmel int. Ma ridx inħallih waħdu, għax jekk jiġrilu xi ħaġa jkun tirtiegħi. Imma tista' tgħidli xi bżar għamilt? Hemm lejtlu l-bżar kif timlih int? Tonta żejt, kappar, żebbuġ, platina anċova. Kemm fajt l-anċova? Il-platina kollha. Mela x'ma jgħidx li se jmut, min jaf x'aħru għandu dak fl-istonku. Ma kontx naf li ħajġilu hekk. Riċetta ma kellix. Da, jew se noħduh l-isptar. Jo se ndaħlu fil-kċina nagħtuh xi gamumilha. Ma jistax ikun inħallu jitgħawweġ b'dan-mod b'hekk. Ejja, Sur Bird. Ej, qum bil-mod. Qum bil-mod. Donna Strah.
Mela mhux bħali, għax l-astri ħajt u lanqas se nistrieħ, nista' nkun naf dal-lejl fejn se norqod jien. Jekk trid, tista' tidħol fis-soddanija. Int Mastur Bird naf dak. Għalli l-bis, għalli nimmexxi kien, John. Fidejk se nħalli tibżax. Fl-opinjoni tiegħi għandek tmur b'sud pulita. Mhux sud. Mela dan sejr il-każin Malti? Ma nafx, imma jidhirli li għandu jkun pulit. Jilbes casual u kif inhu moda u xorta jkun pulit. L-ilbis naqbel li nħalluh f'idejha. Ma nafx, għamlu intom, imma imiskom taraw l-oħrajn se jilbsu. Għax dara l-attri tkun overdressed, waqqas trid tkun għar minn ħadd ieħor. Ħadd mill-kantant irġiel musa jilbes sud, papa, issa tara. In-nisa mbagħad mod ieħor, għax dawk jadattaw ħwejjiġhom skont is-song li jkollhom. Tipu Mary Spiteri dejjem libsa twila u sabiħa tobara mingħajr ukoll. Eħe, mbagħad hemm iż-żgħar bħal Leontine u Julie. Dawk jilbsulek kif qed ngħid jien lil John. Casual u tal-moda u xorta jkollhom dera sabiħa. Min jaf din debi li qed isemmu x'se tilbes? Grazzi, papa, irnexxilek taqta' li l-abtit. Nista' nkun naf x'qed ħażin jiena. Dan l-aħħar malli jisma' mqar isem Debbie jitlalu demmu għal rasu. U għaliex? Ma nafx. Forsi qed jibżgħal li veru għandha ċans toħodilu. U x'toħodilu? Veru li qiegħda tissemma imissa tara kif mhux jiet irbaħ. Jalla għandek raġun, papa. Immissa ħuda bħala twissija. Millum sa dakinhar tal-festival lil Debbie issemmihiex quddiemu jekk ma tridx tarah irrabjat u mdejjaq. Ara kemm qed insow ukoll. Ara, taf xi missek tagħmel? Eh. Jekk qed iħossru hu meddet minn Debbie, imissek tirranġalhom li jmorru jeħdu imqar kafe flimkien. U għalfejn? Ħalli jsir jafasow u forsi jneħħi din l-inferiority complex li qed iħoss f'daqqa waħda. M'għandux għalfejn iħoss li għandha xi ħaġa aħjar minnu? Tridu xi ħallasu law ukoll il-kafe? Jaħtfek. Ħallilna papa. Illum għam il-ġurnata nisma l-kanzunetta tijak. Ma d-dajjaqx tisma lejli l-ħin kollu. Anzi, rritnajlek, għandek vuċi tħollok. Allallu. Veru, John, ma nafx ħad sejtek xin kontet nisimak. Jek bdejt ħos dak taqet nħos jim bħalissa, diġa bizzejiet. Nid-destin laqana, veru? Għat ma nafla ħas sejt nikontent daqsek ma mara. Jina, irġi l-ohra kelli, ma għat ma ħas sejt dak li nħos metan kummijak. Għalek ġibtaka. Għalfej. Biex nkunu post kwiet u tranquilla li nkun nistgħu nitkellmu. Mela nagħlha tlek iva mal-ewwel. Jekk nerbaħ il-festival jien, ma nkunx kuntent daqskemm kieku terbħu int. Veru? Rrid nara lilek sejra l-Eurovision. Imma inti tgħid li hekk għax taf li se terbaħ int. Lele jixraqlek li tmur int. U kieku nista' nċedilek post jekk nerbaħ jien, ċedihulek. Grazzi, John. Illum għamiltni l-iktar mara ferħana li hawn fid-dinja. U la terbaħ il-festival, ser tkun ferħana. Dupp. Rejjien
u kol xet noħlom fuq John. Sa fejna fin il-karnival fi frara du jieġi? Kelli seba mitzena sa kem narak, lan qassabar nilbis ma kelli. Din il-ħaġa li lek nistanajda, min jista jifimni? Min aċġara? Aqta xeħlom dal-lej. Li rbaħt il-festival? Le. Li tlift il-festival? Lan qas. Mela xeħlomt? Titħax. Ħlomt li kontet ninnamra ma John. Ma min? Bsaħt li ħad ħoda b-sorpriza. U kien konna close, kważi kważi fil-ħolna. Anki n-nifstija u bdejt inħoss. Debi, dan dnub ta' xewqa. Taċ ġifiri, meta toħlom li qed innamra ma xi ħadd. U issa jinnaf, mela jinnaf infisser il-ħolm, jien qatt ma ħlomt li kont qed innamra ma xi ħadd ieħor li f'ma' Alex. Jien nismagħhom jgħidu. Illi jekk toħlom b'xi ħaġa jew b'xi ħadd tifisser li tkun qed taħseb fuqha iżjed milli suppost. Issa forsi inti qed tgħidu nwisq fuq dan John. Għandek grazzja miegħu u lini ma tlix. U xi grazzja grazzja, kif qatt nista' nieħu grazzja miegħu daqs kemm hu mill-lar? Laqas jara li bajnejh ma jista', jisoqgħod jara x'xitan! Ma forsi hu jirreaġixxi b'dal mod, forsi inti tħossok mod ieħor. Ara, ħanagħmluha ċara Becky. Jiena għandi l-ebda xewqa li ninnamra ma' John. Irġiel kelli u għandi kemm irrid. Lil John qas hekk ikun l-aħħar bniedem li jibqa' fid-dinja ma rridu jmiss miegħi. Iva rajt, m'għandekx għalfejn tagħmel nervi? Ma jmissni għatlek xej, wara kollox il-ħolm mhux ħaġa personali. Nixtieq nafal fejn qed tirrabja miegħi jien. L-opinjoni tiegħi tajta. L-ewwel qadi tiġi tgħidli mbagħad qadi tirrabja. Għalkemm għax tajt narhom ħelwin flimkien. Debbie and John. John and Debbie. X'inti tajt John and Debbie, Debbie and John? Insija, il-ħolma, insija, isni matlek xej. Ġejja tuħu ftit kafe? Mhux għalissa dni nasal. Inti taf. Kod li siba? Taf jak jxieġa l-lejla? Għalet li d-darsi tibqallum. Tajjeb. Tinsi xaħda bi jissija u t-tlieta wetni li ħatibdinni ħamur dak il-lanċ mar raġel. Ħalli fidi. Thank you, Joe. Ciao. Ma, kieku kelli ngħidlek illi reġa' bdieli u ma ridx niżewweġ lil Matthew. Titfan il-barra bit-tarbija b'kollox? Hekk tagħmel. Inti reġa' bdielek? Jew dak il-bamer li profetta ruħu minnek? Ma Matthew mhux bamer u meta ġara dak li ġara jien kont nafx qed nagħmel. Qod iddefendih ukoll. Minix qed niddefendih, qed ngħidlek il-verità. Iħobbok eh? L-ewwel inqeda bik. Issa seħallik lampa stampa. Iwa metti din għal-menu. Jien ma rridx li niżewġu. U għadu lanqas bissja b'xejn. Imma jekk veru int, għaliex? Għandek xorti ser tevita li joqogħdu jgħidu bik in-nies. Xorta se jgħidu la jkunu jafu illi inti kont pregnant qabel niżewġt. Imma jekk tiżewweġ mod ieħor. Jien ma rridx niżewweġ għalajn in-nies. Matthew jħobni, imma ma naħsibx li lesal dan l-irbit. Jien ma rridux iżewġni bil-fors. Ġara. Qed jerġa' jibdiela, għalet li ma tridx tiżewweġ. Mhux billi triti. X'jiġifieri mhux billi ritien, mhux ħajti. Mhux ħajtek biss hemm fin-nofs, hemm ħajja dik it-tarbija wkoll. U jekk ma jkollix missier, qisha tbagħti. U hemm ħajjitna wkoll. Matthew għadu mhux les biex jitħolla l-impenn bħal dan. U jgħid li jrid li niżewġu biex jalqilkom ħalqkom u ħalqi. Ma jien inħoss li żwieġ tagħna m'għandux ħajja twila. Inti l-ewwel iżewweġ u mbagħad iddeċidi wara. Leo! Ma naħsibx li qed tirraġuna issa. Ma naħsibx li tridhom jiżewġu biex jispiċċaw bħalna. Kellna żmien jiżbieħ.
ma jfissirx li għassibna skoll iż-żwieġ tagħna kien żball. Kien ikun aħjar għalija li kieku ma żewwix tek xejn. Bekki qalt li biex nuża l-intelliġenza tiegħi. X'jiġifieri? Qalt li jekk ma ħaddimx moħħi qabel inħadmu issa, għax żball ma jitranġax bieħor. Miex fettilek mortejt il-bekki fuq dawn l-affarijiet! Lilkom rar insibkom għad-dispożizzjoni tiegħi, dejjem tiġġieldu għalija ma ssibux ħin. M'intix tismakom, anke issa ser tippruvaw iddawru l-argument fuqkom. X'ridt nagħmel? Aħna mhux ħanqogħdu nagħmlu dak li tgħidilna Becky. Aħna nagħmlu dak li jaqbel lilna biss u daqshekk u dak li jaqbel lilna hu li int tiżżewweġ. Imma naħseb li Becky għandha raġun u dont naħseba, però deċidejt li aħjar nisma minna u li l-Matthew ser ngħidlu biex jinsa kollox għalissa. Malissa lil Becky ngħidilha biex lilek iżommok hi u dik it-tarbija li ġejja tara se tagħmel biha. Uwajja lej u ddaħħaxni żbik! Paġġelitniex magħha! It-tara, hux għamilt? Aħna konna qegħdin sew u int komplejt irranġajtna l-frisk! Nista' nkellmek? Mela ma tistax ġara! Nixtieq ngħidlek biex ma tindaħalx iktar fl-affarijiet personali tagħna, ħajjitna għandix du aħna. Fiex intħalt jien? Taf fiex intħalt. U jekk trid tagħmel naftit tal-ġid, għajt il-Kristin li jekk ma tiżżewwiġ ħatagħmel l-ikbar żball ta' ħajjitha. Fuq Kristin din kollha? Jiddispjaċini Leo, ma nistax ngħidilek kif qed tgħidli int. Għax jien m'iniex it-tip li ngħid xi ħaġa li ma nkunx nemmen fiha. U Kieku Kristin kienet binti. Kristin mhijiex bintek. Kieku għedtlek jiena, Kieku ma kontx inġela tiżżewweġ biex ikollha ċurkett, dak mhux żwieġ. Kristin ħa tiżżewweġ tgħid x'tgħid inti. U għamlina pjaċir, fejn tarana dawar wiċċek, għax aħna l-istess għanamlu. Xettila! Biex ma tindaħax! Iġġi li ċmaħħa wkoll! Int, tajt ċej, imissek mort kellima int! Mela jiena bħalek! U sa nafżakom bħal ma fżajt lila, fej tarawa, dawru wiċċkom minnaħa l-oħra. L-affarijiet familjari tagħna ma jindaħal fihom. Ħadd! Tara l-fejn ma nkunx irid inġib it-tfal magħna jien. Veru, timmissjom, imma ħarġa bħal din waħed ikun trida kultant. Kieku għandna tfal magħna, tgħix kemm qed ngħidu bħalissa. Min jaf, tagħmel xeb tqumx minn hemm, mara ħatwaqqadik, ara ħaċċappassni, tiċċappass int, hekk se jrin ta'. Veru. Min għar it-tfal, tirrileksi aħjar. Ajma hej minn ġew. Ġar. Daħal l-Ispettur Żrinżo. Jaħdem miegħek, ajjatluh jew drink magħna. Ara ma jfettillekx ta'. Ħamur inkellmu ta'. Elix tqumx minn hemm. Taqsek kien billi mur inkellmu mela da xi għandha ċabel. Laqqas jinduna li qeda u ma rridu, ma jmux jisħet li kell ħan ikol. Dom tieħdu drink ieħorhom. Elix taqna xi inkwiet. Mo qed nifhem xejn. Għax storja twila sur fenek. Ma tagħmilniex l-istess hu please. Mela le, dar waqt magħkom. Tafilek drink. Le grazzi. Oh drink. Għatlek le grazzi. Sawa tgħid Marti li intanna ma' Trump. L-mara tiegħek minni biex taddi kummenti hekk fuqi. Ej, baħej, ġboqqa brodu dik. Tleta. Inta ix maħħa, ma tridx tgħid li miex hekk jiex. Jekk Marti jiboqqa brodu, jien kontent biha kif inhi. Imment, ma tistax inti għatitli. U ħanajdlek ta. Tantx toqgħod telaba tal-ħelu maħħa għax is-sanka li ilaqa' żist. Se taqgħod. Itloba skuża. L-ewwel tridu tiskużaw ruhkom intom it-tnejn għalli għajartuni għandni mal Trump. Hekk għedlu. Inti mhux hekk tgħidli u għandek raġun ta'. Kif insejra bil-forced leave? Qed issibx tagħmel? Iżjed milli taħseb int? Toqgħodx iddawwar id-diskors ta', għax jiena m'iniex xi tifel żgħir. Inti l-Marti qatt tilha boqqa brodu u tittirtira ħa ngħidlek. Wajja l-aħwa kkalmaw. Tindaħax! Ejva, boqqa brodu jien. Nagħmellek rapport illum stess. Taxix. Illum Marti mhix qiegħda fuq ix-xogħol. U għanda dritt tgħidlek dak li trid u għall-informazzjoni tiegħek. Marti Spettur daqshekk. Hekk taħseb. Ħalli Helix, mxi bil-qiegħda, ħalleh ikompli jinfiska. Raġel bħalek
ma jmissekx tħalli lil martek mexxi. Tafri hawnhekk niġu' spissa xi business lunch, il-proprjetarju mhux seħċ ċattan aktar. L-inqala kien kollu tortijak. Grazzi, hej, minn fuq li mor taqbeż għalik. Ma kellix bżonn lilek biex taqbeż għalija. Kieku inti qatt kwiet, laqqas biss kien jinduna li hemm jien u kollox kien jibqa' miexi ħarir. Bispiċċajna laqqas kielna. Se nerġa' ngħidlek, tortijak. Naf li forsi ħadna xi drink żejjed, imma ra x'ġara issa. Il-sinek inħallu bdejt tajlu li jiġik f'ħalqek. U dat milliri li s-surfelek m'hemmx li neħduhom lura li kien neffaqna biex morna t-teatru Manuel. Mara bħal il-sinek, ara tiegħek, dejjem maħlul. Issa wara tal-lum iżjed jaqbad miegħi. Ma jaqbad miegħek xejn. Dak ma jistax jagħmellek hekk, għax int spettur bħalu. U mbagħad jekk jagħmellek xi ħaġa hemm jien bekk. Issa minnu l-aqwa, iħawwel bekk. Basta jixlab ti ġaħati ġi miegħek hekk. Alex, hi inti ma tifhimx. Vera, forsi jiena ma nifhimx xogħlok. Imma f'sensija biżejjed biex nirrealizza. Illi jekk jaqala la xi ħaġa dik il-kantanta, int waħdek ma tagħmel xejn. Imma jekk verament hemm xi ħadd li qed jippjana li jagħmlilha xi ħaġa, taħseb inti se jiġi dar il-Mediterran fejn se jkun hemm dawk in-nies kollha, isibhom mument waħed aħli ma jkollux xhieda. U mela affeċent bekk. Ara kemm tifraħ jekk terbaħ. Għandha ġlieda ta'. Taħseb? Ih, waħda milli qed issemma. Imma qed isemmu l-ġon ukoll. Ej viva, veru, hemm ġlieda bejniethom. Tlaqt ninħasel. Moħħok hemm. U tilha biex tal-ħiro. Ftakar li jien għandek il-familja wkoll hekk. Ħadha hemm, dawn il-biljetti tal-papa qajdu joqgħod attent fejn qiegħdu m'hemm mhux isihom wara bħal ma ġieli jagħmel. John! X'ara? Il-papa mhux ġej dar il-Mediterran. Jiġifieri mhux ġej. Ma jiflaħx, John. Ma jiflaħx ma dalgħodu tajjeb kien? Ma jiflaħx veru. Allura jagħmel sforz u ma jistax ma jiġix imma. Kieku kien daqshekk faċli, iba ċert hekk kien jagħmel. Taqsim nagħmel bad luck, bad luck min illum. U ħallik mill-bad luck, John. Taf kemm illu jistennejha din il-ġurnata l-papa? Minn ġejt it-tieni fil-festival tas-sena l-oħra. U issa waslet il-ġurnata li fejn għandi ċans li nerbaħ jien u mhux ġej. Sa jiqpa' fis-sodda. Imma sa jarak minn fuq it-television. Tajjen, tagħmel differenza jara minn fuq it-television u l-fost il-preżenza tiegħu fis-sala. Int ma tifhimx, int ma tkunx fuq il-palk u tħoss dawk l-għajnejn fuqek kollha qishom stalletti. Għall-inqas irid inkun naf li hemm barajnej qed iħarsu lejja għax iħobbuni, fimt? Tiġġilitx miegħi, John. Jiena wkoll għandi interess li terbaħ il-kanzunetta. Tinsiex li jien ktibta. Ismani, John. Ma rridx nikwetak bħalissa, għax irridek tikkonċentra fuq il-kanzunetta. Imma qed jerġa' jiġu hawn. Tridu jiġi u forsi jtieħġi attakkieħu fis-sala? Mhux aħjar joqgħod hawn. Ġej Anti Rose ma' raġel biex joqogħdu miegħu għax mhux ta' waħdu. Jiġifieri laqqas Anti Rose miġejja fis-sala. Xi ħadd irid joqgħod miegħu għax mhux ta' waħdu. Tak pleċitament qed jiġrilu hekk. Dalgħodu xi nkollna qed naħdu l-breakfast kien qed jirtrejed. Dan il-festival sar ifisser wisq għalih. Iridek terbaħ! Dik ix-xewqa tiegħu qabel ma jmut. Li jarak tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision. U jekk toqgħod moħħok hemm u tagħti interpretazzjoni tajba tibżax, il-lejla taqtalu xewqtu. Int lesta biex imorru? X'ħin trid? Ammur ngħidlu ċaw. John, tinkwetax. Issa la mhux ġej mhux ġej. Inutli toqgħod torriħ li ħadd għalik. U John. Il-bess dak is-salib li kien qed tagħtik il-mama.
apposta għamil rajtu? Tħallix iskurmenta kisma minni. Et jajdu fuqi. Toqoċ moħħok fieħ. Dak ħalleħ fidejja. Sinjuri nilqawkom għal Festival Kantonetta l-Europa ta' din is-sena. Serin insegu l-lejla 16 kantonetta mill-isbaħ. Waħda biss minnhom trid tintażel biex f'Mejju li ġej tirrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision Song Festival fl-Estonja. Natu bidu biex insegu l-kanzunetti għal-lejla. L-ewwel kanzunetta li għandna likom, klim ta' Joe Julian Farrugia, mużika ta' René Mamo, il-kanzunetta Eternity tkanta likom Julie Zara. Beda? Se tibda tkanta l-ewwel kantanta? Mini? Julie Zara. Din tal-mama? Li l-kantanta li qed tuħsib għall-mama di biżma? Mini? Issa la tiġi nurijili. Jekk se toqgħod tbaxxu waqt il-kant, maħna se nisimgħu xejn. Sewot jgħidlek oqgħod kwiet. Int oqgħod kwiet. U int li lisienek teħ break. Wasalna issa għal-kanzunetta numru 4. Fuq klim ta' Diane Lapira, il-mużika ta' Vince Buħaġar u Renato Mikallef, il-kanzunetta Possessed, ikanta lina John Lapira. In spite of
Il-Festival Kanzunetta l-Europa ikompli bis-sitt kanzunetta. Klim ta' Natasha Grima, mużika ta' Charlene Grima, il-kanzunetta Look Into My Eyes tkanta lina Debbie Greg Kumbo. Kifet tajdu li di l-kantanta tal-mama. Issa jek terbaħ di, terbaħ il-mama. Kull ma tagħmel il-mama qed tuħsiba. Festival. Le, sera, t-mur imkien. Uwejja l-iġdab dejjem wahdu. Unaddu għal-voti tal-aħħar membru tal-ġurija. Dawn il-voti huma determinanti għal-klassifika tal-lejla, għalhekk naħseb li kollha tinsabu fuq ix-xwik biex inkunu nafu kif ġew imqasmin il-punti. L-ewwel punt imur għall-kanzunetta Love Me Please. Żewġ punti għal Let Me Know. Tlet punti morru għal kanzunetta Nowhere. 10 punti għal Possessed. 11 punti lejla imorru għal kanzunetta Jealous Woman. 12 punt għal Look Into My Eyes.
fanin inqatta ħafna sija twal ġili jiswili ħafna qal ma kif nara lil xi ħadd jifraħ lil ġdid lil ħadd ieħor ngħin Isma darba mill-li ngħidlek jien. It-tfal mhumiex qegħdin magħna. Nistgħu nieħdu l-opportunità biex ingawdu ftit inxulxin. Jum mejħa għandik ċans. Jekk tipprova titħaq bija, jarrali. Issa ngħidlek kollox l-ammorru d-dar mhux hawn. Id-dwejja u d-dulur li għandi kollha ħtija tiegħek. X'inti taħseb? Li għax armajt il-Christmas tree u għax ħriġt il-bambi minn ġol kaxxa se jkollna xi spirtu tal-miliet f'din id-dar? Taħseb li ma nġibx quddiem għajnejja. Il-mod sabiħ li konna nqattaw il-miliet flimkien jiena u Robert meta kien għadu ħaj. Taħseb li f'dawn il-ġranet. Ma ħsibx fih, ma se nistieden il-pol. Tort tiegħek. U lanqas li jew Stefani m'għandhom moħħna u dawk l-inkwitni għandhom mhux tort tiegħi. U dak il-ħin, dak l-eċitament. Daqshekk m'iniex skużat għal l-attitudni tiegħi. Kull ma mmisbidi jsir faħam. U kull min imiss miegħi taqa' saħta fuq. Debbi talbet li nibqa' murassa magħha jien. Għax ħassit aktar komda li kollha mara għassa magħha, dik kienet ir-raġuni.